ringrazia lil Pet Love, Borg Cardona Company Limited u Royal Canin. Nilqa' miegħi propju tliet aħwa, tliet nisa żbieħ ħafna. Għandna lill-Viktorja, antuhom merħba, Viktorja ta' xahar isfar biex iftehmu. Għandna lill-Tiana u għandna wkoll lill-Maraja. Kif intom? All right? Fil-fatt, ħan nitkellem magħkom. Smaħħom. I've gathered my sisters with me, eżatt toqogħilkom di. Mela, ħan nitkellem magħkom għaliex Maraja żewġet is-sena l-oħra xorta waħda. Nafu, ħan nibda minnek Mar, nafu li fil-verità ejja ngħidu s-sitwazzjoni tal-pandemija, s-sitwazzjoni tal-COVID, m'għandx għal ħadd, kien hemm min ippospona, tiġ tiegħu, imma inti ried xorta waħda li tagħmlu, kellek tiġ xorta sabiħ ħafna, imma għalfejn ried tiżewweġ akkosta kollox dik id-data x'għamilta hekk għalfejn. Ifhem, it-tieġ mhux kollox. Iż-żwieġ l-importanti, l-ewwel ħaġa, jiena fehm ir-raġel issa inħobbu ovvjament żewġ tlilu mhux għat-tieġ. Dik l-ewwel ħaġa. U xorta kien hemm il-pożittiv tagħha jiena naraħħa jien nirraġuna pożittiv ħafna. Għamilneh sidda un ovvjament minħabba l-pandemija u xorta naħseb li nisħadu pjaċi. Ku fil-verità taraw ukoll silta minnu hemmhekk għaliex. Eħe, kellek il-iżwieġ li ovvjament tixtieq ukoll sar dakinhar. Viktorja. Jiena kont iħess li qiegħda ħafna iktar minn Maraja. Intom kontu li suġġerejtula ma biex tagħmlu f'dik id-data hemm kellha dawwartula il-ħsibijiet, għajdi nara, is-niqbat punta, għajdi. Ma naħtiċ, propjament, kellu jkun f'mej, in the beginning, qabel maġraddi tal-pandemija u kollox, ġifiri. U kien hemm xi nies li ma setgħux, bda fil-ġurnata ta' Mej, u l-mami baqgħet tgħidli lawres u res u Maraja resqitu għal 7 September. U mbagħad inqala da kollu, l-mami bdiet tgħidilha tara mnallat lek jiena biex ġesqu, dejjem tgħidilha mnallat lek jiena. Xorta bqajna bir-restrictions, imma. Ovvjament ta' dak iż-żmien qed ngħidu ta' settembri. Eżatt. U aħna bqajna jdula għamlu, eżin xorta ħadna pjaċir at the end, ġifieri, però xorta kont jiena li soċjalment jiena naħdem fit-tiġijiet, ġifieri. Tkun titkollox eżatt, konna ntaqgħu s-sala, naraw kif ħanamlu u fl-aħħar mill-aħħar ġifieri mnallamlitu, għax vera ħadna pjaċir. U kellek ukoll sitwazzjoni fejn kif qed tgħid toħtok kont ħan tħol fiha li Viktorja taħdem f'dan is-settur, allura se tattejnek ħafna. Iwa, lenet ħafna biex taxxaqa dakinhar l-ewwel xita li għamlet. Ftakar, mela. Mara baħad relax. Sal 5 u nofs kien ta' dan iż-xita u fil sejrin qudies jiġifieri u ovvjament trid isir barra bil-fors ħabba restrictions. U waqfet, fil-ħamsa u nofs waqfet iċ-xitta u ma reġgħetx għamlet. U inti kont relax jiġifieri. Dak il-ħin. Lex tajjeb li tkun hekk għax dawn waslu messaġġ ukoll anke dawk il-koppji li qed jaħdmu wkoll jew jiżewġu. Tkun xi naqra tajt min jaf xajġri sejrin. Ma jina l-Maraja kolli nafkom, mek nimmaġina minnkom kolli ter wahda nka titkellem ek. Il-kollegi ti għedew ċemplu li bdew jajdu li xan għamlu. U bdej jajdu l ma nafx. Issa jġri li jġri. Li ma ta' jkollu venju barra, veri, jina u kol ġili morti ġitek, ma ta' jkollu venju barra, ma kem ħabba nedu kifini. Ma kienx hemm plan bi minħabba restrizzjonijiet li kien hemm, ġifieri mhix faċli. Imma rranġaw, ġifieri kellhom jibatu kollox għal Londri fil-ħamsa u nofs. Mela ġifieri da t-tieġ fil-għaxija. It-tieġ kien fil-għaxija, ġifieri fil-ħamsa u nofs kienet aħna se bdiet il-qudies u aħna waqfet ix-xita. Ġifieri kellhom jibatu l-linin kollu li kien armat jibatu kollox għal Londri, jerġgħu ġibu kollox, l-ewwel jibdew jarmaw kollox mill-bidu, ġifieri kienet naqaħess il-msiken, imma they succeeded, ġifiri. Għaxu wasanna kien kollox eżatt. Eja, naraw silta minnu t-tieġ ħalli nisima u koll propju dik l-avventura li kellkom ħalli nġizulkom għal-memorji, nara. You'll find me when you need me
I am watching you, don't worry, you will find me when you call me, I am listening. Ġmilu ma ta' talek, ta' mosna ruħe għarġaj, ta' la' bil-fat di l-żewġ, għaxħaj ta' xara jisfar, ma' dik uħta l-oħra. Viktoria, min forsi jiftakara u ħafna t-tajt, meħn jiftakara t-kanta, Viktoria kienet tamel parti, ta' tolniġa, u għajja, miexċi tuż. Le, ma' sanot, għaj minn it-sort, something. Zmin, zmin, sabiħ. Eżat, eżat, minn sabiħ, dejjem nġru, dejjem nkantaw, issa. Vera timbidel, ma timbidel, għallu, issa nara u l-lela tiġri kullum kien. Għalix fil-fat, fil-fat, ta' minn najdu kollu wahda mi xituż, intom erba kontu u xek. Ħamsa. Ħamsa. Wahda minnom hija Om Ela Xalejn, illi ħanra u issa ħanra u flimki. Jina Viktoria. U jina Xalejn. Raisa. Għalek għatlek t-tonni, ġimma u għajja ilu, sabiħu, meta tara, tara dawk il-filmati. Illallu, ma konġet nistenni. Isma, jina li veru ġbitni u koll il-lizzajra ġedna għaskellimta, għax hi, kena għafna ġnaħdu fuq sorry, għarrajt, ti għana. Inti għamil sorpriza sabiħa, u vera sabiħa, l-loħtok marajja fil-verita, fit-tix taħħa. Ovvijament, l-loħtok l-ohra u koll, imma kantajt dil-kanzunetta li invera toġobni, xemx, u biddiltu l-lirika u għamilta propja li jom, xek? Bikkiet. Apposta biex bikki, jom għamil? La. Le. Ma mbagħad spiċċajnek bien magħhom. Spiċċa kulħadd jikbi dat-tieġ. Għax imbagħad ħadd mostenna li inti ħadd tagħmel din il-kanzunetta. Kantajta vera sabiħ, proset, xina rajta. Rux, tit nerġawom bikkuwom, nerġawom narawa. Ħanaraw silta minni, ħanaraw silta minna.
Kemm inti brava. Thank you. Jek xi sabiħa vera bikitkom kollha ma kif di tikfi, eh? Jiena vera nara wkoll li jiena nsejt qed nafkom, allura nafkom intom familja maquda. U trabbejt ukoll valuri hekk, allura koll hemmhekk għal xulxin. U tjani għall-baby tagħna. U tjani għall-baby, jien l-iżda waħda. Li jissa tikbej ma fa' baby baby, iktar li jissa tikbej, kemm għandek issa tiegħna? Ten. Ten? Tikberu. Jiena qabel ma nagħlaq xtaqt li taddu messaġġ ma partikolari Marea li dawk in-nies forsi li inti jien dejjem nitgħallem ma n-nies li jkollija u minn għandek tgħallimt li jekk għandek xi ħaġa u tixtieq tagħmilha, barajt ikollok ħafna, ħafna kurrenti kontrik imma tista' twettaqha ovvjament skont iċ-ċirkustanzi ma tista' ssir xorta. Inti kif għatli fil-bidu, jien l-importanti orajt it-tieġ kien hemm, kien sabiħ rajnieh, għamiltu bil-mitigazzjonijiet kollha ta' dak iż-żmien, imma għamiltu. Però l-iktar importanti għalli kienet li inti tiżewweġ il-maħbub tiegħek li llum sar ir-raġel tiegħek. Eħeżat kif qed tgħid inti għalkemm kien hemm ħafna challenges xorta tasal jekk tittasal dejjem ħa tasal. Int se tgħid naqra sib sa xorta pajjiż tad-dejja, imma nemmen li kemm jekk tippanikja, kemm jekk tinkwieta għal xejn ma tittaħdem biex l-affarijiet jiġru. Ek naħsibha jiena. Mhux hekk. Inti jgħin, tom tiegħna mbagħad fil-preparament tiegħu. X'għamilt tgħidli? Apparti diska u ħatsib id-diska. Eħe. Tqassam l-inviti wkoll, eh? Tejna sara wkoll. Għamlet għamlet. Mela, mela għamlet. Għalli għadha pitada jkun tkun tafu. Għal ma ta' tiżewġ inti. Kun taf x'għandek tagħmel. Allora kif ħajkunu huma? U l-mami u d-dadi. Kemm jikfu. Semmejna mami u d-dadi, jien għandi messaġġ ma nċaħat partikolari. Li da żgur mhux qed tistennew, jekk forsi stennejtu li ħamlu dawk il-filmati tat-tieġ. Imma dal-filmat nitlobkom tħarsu hemmhekk għaliex din persuna għamlet l-isforz kollu u kellha messaġġ ġenwin, messaġġ ta' mħabba xi twassal l-tlet wlieda. Mela, illum jiena ġejta biex nadilkom dal-messaġġ. Tafu kemm nistħi nidher quddim kamera, imma sewwa jgħidu li tfal tagħmel kollox. Li nixtiequ ngħidilkom kemm jinburija bilkom li meta jkun hemm bżonn tgħinu lil xulxin. Bik lilek ukoll nixtieq ngħidlek grazzi kemm ħdimt ħabba dak it-tieġ toħtok biex joħroġ sabiħ u kif ridet hi. U ma jkun hemm xejn li ma xtaqt xi. Li nixtieq nitlobkom favur wieħed li tieħdu bnaħseb dik iż-żgħira meta jiena u d-dadi ma nkunux għadnaw għax dik dejjem it-tambar f'moħħi. Imma naf li intom tħobbuha bħalma tħobbkom hi u ħadkunu dejjem għalija, hemm għalija wkoll. Iqgħu moqudin x'nista' ngħidilkom. U dejjem għajnu l-xurxin, zommu di f'moħkom. L-inna dejjem ħassibuna, li l dadi sakem niqqaw f'din id-dinja, imma kif għattilkom. L-gbar rigal li tishtiqu li tistaw tatu li li ju, li tajnu il-xurxin meta ħna ma nkunu xaw. Inħobkom. Iż-żgħira hija l-iktar waħda li bkiet hemm minnhom kollha. All right. Ma ximbikkuk ta' dak ta' fejn kien u li intkom għandkom familja sabiħa u d-dadi u l-mami u hu tek kollha jħobbuk allura. Tkeċa sabiħa. Tajjeb. X'tihom ħagg hekk kollha, tihom ħagg. Xi ħaġa tistgħu tagħmlu ilna ma nagħmlu. U intom tistgħu tagħmluha. Grazzi ħbieb, inawguralkom ħafna affarijiet żbieħ, għandna wkoll ir-regali, grazzi lil Fjorucci, grazzi wkoll lil Dylan's House of Candy, għandtok il-goodie bag, all right. Nescafe Dolce Gusto, grazzi wkoll lil 7 Days, grazzi wkoll My Essentials.mt għal Hemper ta' Brotta Sbuħija, Tashmon Caterers ukoll għall-ikel, grazzi ħafna Beauty Team Romano Kassar, Aqua Sant'Anna Ocean Beauty Spa and Academy. Selluli mill-qalb u nawguralkom ħafna affarijiet żbieħ. Bew setti tal-intom il-bot. Għankom maħkom dal-waqt. Għanna di box, għanna lejdin, għanna l-veli rivella, dan kollu dal-waqt, ibqaw maħna.
jekk tixtieq tonqos mill-peace, l-ewwel qed tuwa tajjeb għal saħħtek u fl-istess waqt ukoll jekk dejjem kellek.